il-21 tal-Ulju il ta' din sena ifakkar il mitsena mit-twelid tal eks aġent president, speaker tal-parlament, ekonomista, ġurnalist u kittib letterarju Paolo Xwireb li kien twilet fir-rabat. Kummenti li l-One News Edwi id-deskrivit li l-żewġa li mit fis-6 ta' Settembru tal-1994 bħala raġel tal-familja bimħabba kbira lejn l-annimali u l-pjanti, xwira baqa' magħruf bħala ġentlhom ta' kbira, onesta u rettezza. L-imħabba tiegħu le iż il-batut u l-fqir arbuh aktar lejn il-Partit Laburista, tant li fl-1962 ħaseb biex jiddedika aktar ħin għall-politika u d-deċida li kandida ruħu għall-elezzjoni ġenerali ta' dik is-sena magħrufa bħala ta' tnub il-mejjed li fiha bħala Membru Parlamentari għall-ewwel darba hawn mis parlamentari tijaw anka fil-lezzjonijiet sussegwenti tal-1966, l-1971, l-1976 u dik tal-1981. Samm il-1958 sal-axħar ta' snin 80, xwireb kien membru tal-ezekutif tal-partit laburista u għalxizmin serfa u koll bħala membru tal-borta ta disċiplina tal-partit. F'dan il perjodu xwireb u koll inħatar bħala segretarju parlamentari fl-offiċu tal-Prem-ministru fawissu tal 1971 u xarej wara inata irresponsabilità ta' Ministru għal kummerċ l-Industrija l-Agrikoltura u t-Turizmu. B'sens ta' altruizmu, fi 27 ta' april 1983 xwireb ċedda' il siġġu parlamentari tiegħu bissa ta' jitħol karmenu mifsud bonniċi, li da' kizmin kien sir il-mesċej tal-Partit Laburista, tul il-karriera politika tijaw bej l-Ulju tal-1986 u frar 1987 xwireb serfa u kolb speaker tal-Kamra tal-Deputati wara Daniel Mikal li kien ġielet u ġi anke maħtur pala ministru għall-edukazzjoni u l-ambjent il-tajna ma edwi ċwire pl-armalatijaw fit-dar taħħa u t-labnija t dwar il-ħatrit importanti ta' zawġa. Madam speaker, f Però pero meta ġew biex jaħtruħ speaker li l-karmenu b Allu għallu għallu jena senaċċetta, għallu pero bil-pattu l-kondizjoni illi jena nimxi għalija kolħat xorta. Għallu, musa jkun s-sana distinzjoni maħat. U karmenu ta' finti kif kien, għallu għanzi jek għandek Wara it tal-kariga ta' t-telet President ta' Republika, Agata Barbara, xwireb inħatar mill prem ministru ta' kizmin karmenu mifsud bonniċi pala l aġent President. Il-ġimma fil kien il-Parlament u kol u ċempilli u għalli li d-deċidew illi għal-moment jamluħ agent President fil-fat miex aġent, dina president għad ah, interim, għax ag aġent president, meta jkunem president, u kien il kapta ta' stat, ma kienem ħatti zjeċ loku, insomma, u minnem dit un bħat, maħal ġirament bil-kwit, kwit, kwit, Xwireb beda jiservi f'din il-kariga fi 16 ta' frar 1987 u dam sal-4 ta' april 1989, fejn bat wara il-bidla fil-gvern inħatar ċensu tabone pala ir-raba President Dwar ir-reazzjoni tal-familja taħħom kinar, il-senjura Xwireb deret emozzjonata l-axar. Ir-reazzjoni t kienet għara really, ma' għat għattimma veru pol se jkun kontent, ġax kod naf li pol il diktijaw ma keneċ li jħob ċerimoni u dakolla, għattimma li xli u għob post sabiħu di, għanda jmbas kwajt forħi forħi meġġifiri ma jina dak li kien jgħamil, dak li kien jgħamil. Fej jirri gwarda il-politika u għek jien għat smittluċej.